Nilqakom lura l-Flusek għadna kif tkellimna fuq is-suq lokali ma' David Paċerossi sajmis li natu ħarsa lejn is-suq internazzjonali ma' t-tieni mis-sident tagħna Colin Vella permezz ta' b'mod virtwali. Colin, insellimlek. Insellimlek, Nikolin. Colin, is-suq internazzjonali tal-isma kellhom andament pjuttost negattiv fl-ewwel xahar li għadu ma spiċċax ma kważi wasal biex jispiċċa x-xahar ta' Jannar. X'ċaqliq rajna? Iva, propju tista' tgħid wara sena ferm pożittiva li rajna fis-sena 2020. X-xahar ta' Jannar bdejn fuq nota negattiva fost ħafna mill-isma mill-indiċi tal-isma internazzjonali. Infatti rajna jekk nibdew b'nagħtu ħarsa lejn is-suq Ewropew rajna l-indiċi ġewwa Franza jirreġistra telf matul ix-xahar ta' madwar 3.4%, dak Ġermaniż ta' telf ta' iktar minn 4% u l-ikbar 50 kumpanija fl-Ewropa l-Euro Stoxx 50 ukoll telf ta' 4.4%. Mentri mbagħad fid-direzzjoni opposta rajna l-indiċi fir-Renju Unit il-Futsi 100 jirreġistra gwadan ta' madwar 1%, propju għaliex dan l-indiċi mod partikolari għandu iżjed exposure lejn kumpaniji f'setturi finanzjari u setturi tal-enerġija li rajnihom jigwadanjaw fil-valur matul ix-xahar ta' Jannar. Imbagħad jekk nagħtu wkoll wieħed jagħti ħarsa lejn is-suq Amerikan rajna telf iżjed konsiderevoli b'mod partikolari f'indiċi li għandhom exposure lejn is-settur teknoloġiku. Infatti n-Nasdaq 100 rajni jirreġistra telf ta' aktar minn 14%, mentri l-S&P 500 ukoll ħabba n-natura tiegħu u l-exposure lejn is-settur teknoloġiku jirreġistra wkoll telf tagħna inqas minn 10% matul ix-xahar. Anka l-iswiq Ġappuniżi u s-suq Ċiniż ukoll rajnihom jirreġistraw telf ta' madwar 7% fuq ix-xahar. Tkellimna Colin fuq l-indiċi tal-isma, misek inħarsu lejn il-bonds internazzjonali, x'ċaqliq kien hemm hemmhekk? Rajna direzzjoni simili, ovvjament il-volatilità tkun iktar waħda iktar kajmana, iżda rajna iktar telf jekk wieħed nibdew ħarsu lejn is-suq ta' bonds ta' natura iktar riskjuża il-high yield bond market, rajna telf na iktar kbir fis-suq Amerikan b'leverage ħanejdu hekk naraw telf ta' madwar 3%, mentri s-suq tal-high yield bond market fl-Ewropa rajni jirreġistra telf ta' madwar 2%. B'mod simili wkoll bonds ta' kwalità tajba rajnihom jieħdu xejra negattiva, l-istess b'na iktar negattività fis-suq Amerikan meta mqabbel mas-suq Ewropew. F'telf fis-suq Amerikan ta' madwar 3%, mentri s-suq Ewropew telf ta' iżjed minn 1%. Bla dubju, Colin, is-suq qed jesperjenzaw dan iċ-ċaqli minħabba r-Riserva Federali tal-Istati Uniti. U li settati indikazzjoni li ħa tibda żżid ir-rati tal-interess fil-fatt dil-ġimgħa. Tkellem Jay Powell, x'int qal eżatt? Ekku, as such ma rajna xejn ġdid li ma konniex smajna fil-ġimgħa tux-xhur preċedenti, iżda l-kummenti mill-President tal-Fed Amerikan rajnieh ikompli jisħaq il-possibilità, l-intenzjoni iktar minn il-possibilità li jipproċedu bir-rati ta' interessi, jollu rati ta' interessi sa' minn Marzu li ġej, u ma ġiex esklus il-possibilità li jkomplu jipproċedu biżjed rati interest rate hikes fix-xhur ta' wara, ġifieri wara Marzu. Dan potenzjalment qed jaraw ukoll anke analisti u indikazzjonijiet mill-kummenti li qalu l-istess Fed Amerikan li potenzjalment naraw ukoll tliet żidiet oħra matul din is-sena. Primarjament dawn iż-żidiet li qed jimpattaw rajnihom jimpattaw negattivament kemm is-suq tal-bonds kif ukoll is-suq tal-isma, din id-deċiżjoni qed tittieħed fl-andament li qed naraw inflazzjoni għolja rekord fis-suq Amerikan. Infatti l-aħħar figuri jindikaw inflazzjoni ta' 7%, tista' tgħid l-ogħla
għal kważi f'dawn l-aħħar 40 sena. U apparti hekk dan qed narawha fil-kuntest ta' tkabbir fil-prodott gross domestiku Amerikan u rajna li l-ekonomija kompli tirkupra minn wara r-riċessjoni kif bdiet il-pandemija kaġunata minħabba il-COVID. Ġifieri dawn il-kummenti rajnihom ikompli jisħoq li ħajproċedi b'din iż-żieda fir-rati ta' interessi għaliex qed jistħaq li wasal iż-żmien li ż-żieda fir-rati ta' interessi tiżdied primarjament ħabba ż-żieda qawwija fir-rati ta' inflazzjoni u fil-kuntest li l-qatt numru ta' nies li mhumiex qed jaħdmu xorta rajnih jinżel għal livelli ta' qabel ma' bdiet il-pandemija. U ovvjament l-impatt kif rajna qabel f'ċertu setturi b'mod partikolari setturi teknoloġiċi u iktar speċifiku kumpaniji li hum iktar growth oriented li għandhom iktar possibilità jew prospettivi ta' tkabbir konsidrevoli fis-snin li ġejjin, daw jiġu impattati iktar fċaqli fir-rati ta' interessi, ikunu iktar sensittivi il għaliex kemm tiswa l-kumpanija llum hija r-riżultat ta' ir-rati ta' interessi fl-ekonomija. U allura bħal ma rajnihom jiġu impattati pożittivament meta r-rati ta' interessi kienu f'livelli estremament baxxi, issa qed naraw xi forma ta' reversal mit-tista' tgħid mis-sena u nofs sentejn li għaddew u anke wkoll rajna distakk bejn ċertu kumpaniji fl-Ewropa u dawk Amerikani. Colin, minkejja il-varjant l-ekonomija fl-Istati Uniti kellha tkabbir kif aċċennajt inti ekonomiku qawwi fl-aħħar kwart tas-sena l-oħra 2021. Issa x'implika fil-fatt il-ġimgħa rajna l-istatistika li ħarġet ukoll fuq tkabbir ekonomiku. X'impatt qed iħalli dan? Ekku, infatti il-fatt li rajna fl-aħħar tliet xhur tas-sena 2021 it-tkabbir tal-prodott gross domestiku Amerikan kien ta' 6.9% on an annualized basis li kien iżjed minn x'kienu qed jistennew ħafna ekonomisti. Dan ovvjament kif semmejt ftit qabel kompla ħnejdu hekk jitfa indikazzjonijiet u pressjoni u jisaħħaħ l-argumenti favur żieda fir-rati ta' interessi min-naħa tal-Fed Amerikan. Ovvjament il-tkabbir ekonomiku li rajna fl-aħħar kwart tas-sena rridu naraw fil-kuntest ta' qabel ta' perjodu qabel ma rajna il-varjant tal-Omikron ħalli l-impatti tiegħu ekonomiċi ukoll żmien ta' fejn l-kumpaniji ħabba supply-related disruptions jinvestu iktar fl-istok tagħhom u allura dak ukoll ġi rifless fil-prodott gross domestiku u anka ħabba l-fatt li minaħa ta' consumer spending ġibi kemm kienu qed jonfqu il-konsumaturi ukoll kien f'livell l-ogħla. Biex hekk wassal ħanejdu kienet rata ta' tkabbir iktar mill 5.5% mistennija minn ħafna ekonomisti. U tista' tgħid din kienet sena bħala sħiħa riżultat ta' tkabbir ta' 5.7% li statistikament tidher li kienet l-ikbar recovery l-ikbar growth ukoll mill-1984. Madan kollu xorta rajna kummenti mill-International Monetary Fund iktar kmieni. Din il-ġimgħa li xorta saħqu li l-previżjoni ta' x'naraw fis-sena 2022 il-tkabbir li kienu qed jipprevedu għas-sena 2020 xorta naqas ħabba dak li qed ngħixu llum il-ġurnata minn 5.2% sa tliet xhur ilu, ġifieri x'kien previst tliet xhur ilu għas-sena 2022 għal 4%. Iżda xorta il-kummenti min-naħa tal-International Monetary Fund xorta jaqblu li il-Fed Amerikan għandu jipproċedi bil-ħanidu hekk li jollu r-rati ta' interessi u jnaqsu l-għajnuna monetarja biex ukoll jikkumbattu r-rata għolja ta' inflazzjoni. Min-naħa l-oħra kien ħarsu li ċ-Ċina kollin naraw tkabbir li kien iktar kajman. X'effett ser ikollu dan issa? Ekku, għal kontrarju, infatti, tista' tgħid iċ-Ċina u l-Amerika rajnihom mill-aspett monetarju rajnihom fuq żewġ
binari opposti, ġviri minnaħa waħda rajna il-Fed Amerikan l-intenzjoni tiegħu li jipproċedi bir-rati bżieda fir-rati ta' interess, mentri s-suq Ċiniż ħa direzzjoni opposta u naqqas ċertu rati ta' interessi biex ikompli jgħin l-ekonomija ħabba anka il-mod ta' kif pruvaw jikkumbattu ċertu il-variant, il-lockdowns, il-slowdown tal-ekonomija. Infatti l-ekonomija rejna t-espandi berba fil-mija fl-aħħar kwart tas-sena. Xorta matul is-sena sħiħa xorta espandit b-8 fil-mija. Iżda rajna l-slowdown matul is-sena il-għaliex is-suq Ċiniż, il-ċina, rajna tkun iktar iebsa fil-miżuri li tieħu biex tikkumbatti il-coronavirus. Ġifieri dik ovvjament waslet għal ċertu slowdown fit-tkabbir ekonomiku. U fl-istess ħin qed naraw iċ-Ċina taħt pressjoni minħabba demand contractions, ġifieri domanda rajnija wkoll tonqos, il-shocks li rajna madwar id-dinja ma' ponuti wkoll minnaħa ta' Ċina supply shocks li qed jimpattaw li Ċina stess u anka aspettazzjonijiet li huma iktar ħanidu iktar dajfa minn x'konna nistennew ftit ta' xhur ilu. Grazzi ħafna Colin ta' dik l-update li tajna fuq is-suq internazzjonali ħajkonna nifqgħu llum bekk wasalna fi tmiem programm ieħor ta' Flusek. Bħal dejjem jiena ringrazzjamenti jmorru għall-producers tal-programm New Age Media, l-crew tekniku ta' Net Television. Nirringrazzja ħafna lill-sponsors tiegħi fuq kollox lilkom talli segwejtuna. Jiena nerġa' narakom il-ġimgħa d-dieħla. Saħħa u grazzi.